Il-Gvern qed jaħdem sabiex jissolvew il-problemi fundamentali li sab meta ħadd mexxija tal-pajjiż. Għalhekk ser nibqgħu naħdmu f'atmosfera pożittiva bilan li ċ-ċittadin ikollu ħajja aħjar. Dan kien il-messaġġ tad-Deputat Prim Ministru Louis Grech waqt il-laqgħa ġenerali annwali fiċ-Ċentru Laburista fil-Mosta. Id-Deputat Prim Ministru għaraf li wara inqas minn 7 xhur fil-Gvern f'pajjiżna hemm ħafna problemi x'jiġu indirizzati. Saħaq li l-Gvern huwa kapaċi jmexxi bħalma wera diġà fid-diversi ftehimiet fosthom maċ-Ċina, kif ukoll ħidma li diġà bdiet fuq l-ekonomija u t-tnaqqis tad-deficit, l-edukazzjoni, id-drittijiet ċivili u oħrajn. Għax aħna finalment aħna l-veru partit, il-veru moviment li ħanatu l-kwalità tal-ħajja liċ ċittadin għal ħbieb. Aħna nkunu pożittivi, aħna partit pożittiv, aħna rridu nkunu viċna minn quddiem. Id-Deputat Prim Ministru għamel ukoll referenza għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li għalihom il-Partit Laburista se jkun qed jippreżenta tim ta' kandidati kapaċi sabiex jirrappreżentaw lil pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Meta l-vapur daħal fil-port, dan sab port abbandunat. Id-Deputat mexxej Laburista Tony Abela ddeskriva hekk is-sitwazzjoni li sab ma' wiċċu Gvern Laburista meta rebaħ l-elezzjoni ġenerali f'Marzu li għadda. Minkejja dan, il-Gvern beda bil-ħidma tiegħu bla waqfin sabiex ibiddel is-sistema preċedenti li kienet ħares lejn l-uċuħ u l-kuluri. Dawk in-nies li sofrew minħabba l-kulur, hemm eluf ta' nies oħrajn illi sofrew għalkemm ma kinux l-istess kulur tagħna għax ma qablux mal-klikka li kien hemm fil-Gvern. Meta kien qed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali ċ-Ċentru Laburista fin-Naxxar, id-Deputat mexxej Laburista Tony Abela ringrazzja lil kumitati kollha u stqar li huma dawn in-nies li f'kampanja elettorali l-inqas li jidhru iżda huma fost l-iktar li jaħdmu. Tony Abela stqar li kull min sofra taħt gvern preċedenti għax kien ta' kulur differenti irridu naħdmu biex jiġi kumpensat. Sostna li għandhom jiġu wkoll ikkumpensati dawk li sofrew anke jekk ma kinux ta' kulur differenti iżda ma qablux mal-idejat ta' min kien imexxi. U qal li dan għandu jsir mingħajr ma jinħolqu inġustizzji oħra.